Tiġri fejn tiġri l-istorja xarabank ikun hemm. Mill-Awstralja l-Gżira ta' Ġiljo, mill-Vatikan għal-Libja, mit-Tiċirjali għal-gwerra, iżda appuntament ieħor li jżomm xarabank ikun dak li jiġi fid-djar tagħkom. F'diversi lokaltajiet f'Malta u Għawdex. Din id-darba ix-xorti messet lil dawn. Anita mill-Libraċ qatt ma basret li konna sanħabtu propju il-bib tagħha u meta ħabbatna fuq il-bib ta' Dennis minn Marsa Xlok fetħilna bil-piġama imma ma jiddispjaċiex. Insegwu l-rebbieħa tagħna ġewwa Livigno. Il-ġranet ippakjati b'attivitajiet varji għal gosti ta' kulħadd. Ma jitilfux ħin u jibdew jieħdu il-lezzjonijiet tal-skiing. Tajt kif se jmorru. Anke biex tilbes il-boots tal-skiing donnu trid ħila partikolari, imma ma jaqtawx qalbhom għax lajnuna ma tonqos. Niltaqgħu ma' Mariano u nibdew nieħdu l-ewwel lezzjonijiet tal-skiing. U għandonna sejrin tajjeb u warraw daqsxejn lil Monika tal-imqabba. Issa, innutaw bliema attenzjoni u b'kemm galbu qed tiskija Doris minn buġibba. Oj, fej sejra! Ix-xemx fuq is-silġ ta' Livigno għand effett partikolari. Ara x-xemx! Ara xi ħlew dan is-snowman li qed jibnu tfal tagħna. Sa dan it-tant Stellina turjom ukoll kif jagħmlu Anġelu fuq is-silġ. Wara dawn jiddeċiedu li jmorru jirkbu fuq it-tajers. U hemm min it-tanta jsuq it-tajers zaqqu l-isfel ukoll. Isa ħej. U l-attivitajiet f'Livigno ma jifqux manżur ix-xemx, jmorru jaraw show fuq is-silġ, tliela skiing sinkronizzat u atleti jsuqu l-skateboard fuq is-silġ. Il-grupp jingwalaħħa tajjeb flimkien. Malar jagħmlu ħbieb, imissa jeħtieġ nippreparaw għat-telliqa fuq is-silġ. Isma' naqra Mariano l-instructor. X'sapport għandu? Jixraqlu tal-paċenzja li ħa mhux hekk? Għal-ewwel għandna lir-rajid! U la qegħdin fuq il-muntanji, jista' jkun li ma jirkbux il-cable cars. Min attività għal oħra, min ritratt għal ieħor. Isma', dan mhux Harry Potter. Abrakadabra! ħanamlilkom spell tridu tieħdu pjaċir fl-snow. U hekk għamlu fil-fatt, ħadu pjaċir fuq is-silġ. Ovvjament, li kellu shopping ma jonqos. Bla ebda dubju din l-esperjenza se tibqa' f'moħħ u f'qalb kull min kien parti minnha. Veduti spettakolari bħal tal-istampi. Sa dan it-tant, jekk issegwi xarabank jaf, id-darba li jmiss tkun int li tqatta vaganza sabiħa ma' xarabank u ma' Stellina.